ħarġu l-applikazzjonijiet mistennija minn diversi ħaddiema. Bekk ex-membri ta' qatt ta' korpi jistgħu japplikaw għal kumpens mill-inġustizzji li setgħu sofrow fi snin passati. Dan permezz ta' 3 skemi li ħarġu mill-Gvern kif imħabbra fl-aħħar budget. Il-kumpens li ser jingħataw mhux ser ikun intaxxat kif qal is-Segretarju Permanenti fi ħdan il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mark Musu. Il-ex ħaddiema tal-Malta Electricity Board l-Pulizija li għal perjodu ta' żmien kienu għamlu extra duty imma ma tħallsux tiegħu. Ukoll għall-ex ħaddiema tax-xatt illi kienu liċenzjati bejn l-1974 u l-2007 u anka membri ħaddiema li kienu fil-korpi jew inkella kienu jagħtu servizz f'dipartimenti tal-Gvern qabel 1979 u mbagħad qalbu mal-Gvern wara Jannar tal-1979. L-applikazzjonijiet għal dan il-kumpens jibqgħu miftuħin sa' 9 ta' Ġunju li ġej u jinġabru minn bnadi differenti. Li kienu liċenzjati biex jaħdmu x-xatt, dawn jistgħu japplikaw mill-Ministeru tal-Infrastruttura u Trasport. Dawk li kienu pulizija huma pulizija jridu japplikaw għal xi kumpens tal-extra duty li jagħmlu irridu japplikaw mill-Ministeru tal-Intern. Waqt li dawk li kienu fil-korpi tajjeb jew inkella ħaddiem oħrajn li kienu qed jagħtu servizz lill-Gvern qabel 1979 u mbagħad qalbu wara mal-Gvern, dawn jistgħu japplikaw minn xi wieħed mill-uffiċċji distrettwali tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Il-ħlasijiet lura ser isiru permezz ta' skema simili għal dik tar-rifużjoni tal-VAT tal-karozzi bl-ewwel għotja tingħata din is-sena. Sa tkun qed titħallas lilhom għal madwar Ottubru li ġej. Però hemm skemi simili tajjeb li huma ppjanati għas-snin li ġejjin. U naturalment dak li jkun kull darba li toħroġ skema tajjeb fis-snin li ġejjin ħajkun qed jintalab biex japplika għaliha. Naturalment dawk illi ħajkunu applikaw dis-sena mhux ħajkollhom bżonn li jerġgħu japplikaw b'applikazzjoni bħal ta' dis-sena. Jistgħu wkoll japplikaw il-werrieta ta' ex-membri ta' dawn il-korpi li llum huma mejtin. Biex il-werrieta jistgħu japplikaw, irrid ikollna mal-applikazzjoni jridu jagħmlu dikjarazzjoni mingħand notar li tiċċertifika min huma l-eredi tal-persuna u dikjarazzjoni oħra mill-eredi kollha illi awtorizzaw waħda minnhom jew wieħed minnhom biex jirċievi l-pagamenti dovuti. Dawk il-ħaddiema tal-Gvern, membri jew ex ħaddiema tal-Gvern jew ex membri ta' korpi li jaħsbu li għandhom allegat inġustizzja jistgħu japplikaw xorta waħda. Imbagħad din l-allegat inġustizzja tiġi investigata.